tfajli, speċjalment meta tiġi Joyce ixriħa, lest l-intija kollox mill-aħjar fil-waqt li noħroġ minn wara l-banku nersaq lejha, il-kannestri nibda ndur tnejn. Ara Joyce ġmilta qarabali, għand il-kbir imbaċċax mhux ħażin. Il-patata jekk tħares sew tarali, bajda tajba għad tissir fil-waqt li tsunarija ftitħoxna u tarija, meta sajjar żgur tifranka l-ħin. Ħares lawna xħara twila għandi, missa ftita bada bejn idejk, ġibta l-lumat kif inqatet friska, inti kien ma tmux tisloħ li xogħol difrejk. Il-larinġ ta' Malta bis-sintella, it-tuffiħ ħamrani u sabiħ, u xi tgħid li jattinu l-bambinella, kemm kuluri għandix waħda dil-muraqba ftit il-enep u wara xanqu tanti, ħares leżgur li titpaxxa bih. Ħares lounge banana kbir għandi, missa ftita bada bejn idejk, ġibta l-lumat kif inqatet friska, inti kien ma tmux tisloħ li xogħol difrejk.